Mela. E signorina Roxanee X Borg. Tishtia iselli al ħabiba taħħa nai tal-madonki abela illi narittnejn illi għadda Christmas Eve sifret lejn Russia. U din Roxen lill-Madonki tixtiqilha illi waqt li tkun in Russia she enjoys her stay there. U tgħidilha Russia, Russia here, Russia there. Russia everywhere. Roxanne tixtieq ukoll tgħid lil Joy unique biex meta tobżok il-chewing gum tuża naqra mira mhux timmira il-vant u chewing gum imur imponent. U Roxanne tgħidilha lil Joy għada ma fehmitx kif irnexxiela twaħħal iċ-chewing gum ma' xara. Miss Borg tixtieq ukoll tgħaddi messaġġ lil poplu ta' Malta ta' Għawdex u ta' Kemuna tgħidilhom illi r-razziżmu m'għandux ikun fis-soċjetà tagħna, iżda għandna nibnu relazzjoni tajba u f'saħħitha mas-soċjetà kollha ta' madwarna. U Roxanne tixtieq tħeġġeġ lil kulħadd biex issa l-resqin lejn l-aħħar tas-sena ma nkunux razzisti u nkunu l-koll kemm aħna all out kontra l-inġustizzja. Messaġġ tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi tas-Sinjorina Borg. Jiena lil Roxanne nixtieq nibgħatilha dead kiss lil dik Madonki illi qiegħda in Russia. Nibgħatilha dik u lil Joy tat-chewing gum nibgħatilha dik.